Deskritt bħala proġett ikkomplikat dak li beda f'Wied iż-Żurrieq biex indirizza sfida li ilha tinħass dik li ż-żona titqabbad għall-ewwel darba man-Netwerk Nazzjonali tad-Drenaġġ. Fi żjara fuq il-post il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cilja, qal li x-xogħol li ser jitwettaq b'investiment ta' 3 miljun euro ser ikun mifrux fuq 2 kilometri. Fejn ħankunu qed naraw installazzjoni ta' ġiex pumping station biex ovvjament inkunu qed intellaw id-drenaġġ minn Wied iż-Żurrieq lejn parti min-netwerk tagħna ġewwa ż-Żurrieq. Proġett illi l-ewwel fażi tiegħu ħatieħu ċirka 10 ġimgħat u l-pjan huwa biex saqbil is-sajf li ġej il-proġett ikun kompletament komplut u lest biex ovvjament jagħmlu użu minnu l-komunità ġewwa iż-Żurrieq. L-Inġinier Cilja qal li meta jitlesta x-xogħol il-fosos privati tal-ħwienet u d-djar se jiġu eliminati. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija, Mirjam Dalli, qalet li dan ifisser infrastruttura u ambjent aħjar għar-residenti tal-Akkwata, in-negozji f'Wied iż-Żurrieq u l-pubbliku. U allura dinja sfida li permezz ta' dan il-proġett nemmen li ser nkunu qegħdin nindirizzaw flimkien mal-Water Services Corporation biex nkunu qegħdin ngħaddu sistema ta' drenaġġ li tilħaq propju Wied iż-Żurrieq u b'dak il-mod nkunu qegħdin nindirizzaw ukoll sfortunatament ixu li nħolqot minn terzi kif rajna wkoll f'dan is-sajf. U allura b'dik is-sistema nemmen li ser nkunu qegħdin waslu għall-infrastruttura aħjar u wkoll għall-ambjent aħjar. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dan il-proġett jifforma parti minn programm ta' investiment nazzjonali biex tissaħħaħ l-infrastruttura tad-drenaġġ madwar il-pajjiż u tipproteġi l-ambjent naturali f'din il-lokalità popolari.